Meta Abram u ħireġ minn Ur tal-Kaldej, ikellmu Alla u jagħmel patt miegħu. Iwaqqaf plier Abram, iwaqqaf artal u jsejjaħlu Beraka, barka. Il-kelma berakat tfisser irkoppa jew barka kif nifhmu aħna qima, adorazzjoni. Għaliex? Għax dak il-post għaddejs Abram ifaħħar lil Alla u jibnilu tifkira lil Alla biex hu u kull min jgħaddi minn dak il-post jibqa' jiftakar illi hemmhekk Alla iltaqa' mal-bniedem. U l-istess jagħmel Ġakob, anki hu jibni artal beraka lil Alla biex iqimu, biex jagħtih ġieħ għal fatt li niżel u jkellmu wara li jagħmel dik il-ħolma Ġakob meta jara l-anġli tilejn u niżlejn għaqda rabta bejn is-sema u l-art. U nistgħu nibqgħu sejrejn fl-istorja tas-salvazzjoni, il-patriarki, il-profeti, saħansitra l-istess tempju ta' Ġerusalemm, beraka, barka lil Alla, tifħir lil Alla, qima lil Alla. Imma bil-mod il-poplu ludi beda jifhem illi mhux hu qiegħed jibni artal lil Alla, mhux hu qiegħed iqejm lil Alla, imma Alla jrid iqejm lil bniedem. Imma Alla jrid jibni artal lil bniedem. Imma Alla jbierek lil bniedem. Imma Alla jinżel arkubtejh quddiem il-bniedem. U dan għamlu permezz tal-beraka, permezz tal-barka ta' ibnu Ġesu moti lilna minn din l-om li hija l-artal, li hija l-ġewf, li hija t-tempju, li jagħtina lil dan liben, lil dan ħuna, imma fl-istess waqt lil dan Alla tagħna, lil dan is-Sitt tagħna, lil dan il-Ħalliq tagħna. U allura il-barka ma beqgħetx iktar dik li l-bniedem jagħti lil Alla, imma l-barka b'mod straordinarju u fl-istess ħin mod stramp, b'mod li ma jaħbadx mal-moħħ tal-bniedem, il-barka ssejr lotja ta' Alla nnifsu lill-bniedem, il-qima ta' Alla nnifsu lill-bniedem, Alla li jinżel arkubtejh quddiem il-bniedem. U dan hu li qegħdin niċċelebraw illum. Il-maternità ta' Marija. Alla li f'Marija, li permezz ta' Marija jinżel u jagħtina lilu nnifsu. Ikun il-barka, l-artal ħaj, il-preżenza ħajja li mhux biss tfakkarna fih, imma jiltaqa' magħna direttament. U saħansitra sal-ġurnata tal-lum din il-beraka, din il-barka, dan Alla li jinżel arkubtejh għadha sseħħ u qed isseħħ issa fl-Ewkaristija. U allura minkejja li għaddejna sena diffiċli, minkejja li kellna ħafna problemi u diffikultajiet, minkejja li kellna ħafna biża', Alla huwa magħna, Immanuel. U dan Alla li huwa magħna, dan l-Immanuel, għallimna fl-istorja u qiegħed jgħidilna llum mod qawwi illi propju id-dawl jiddifidla. Illi fejn hemm il-problemi, fejn hemm id-diffikultajiet, minn hemmhekk propju minn hemm timbet il-ħajja, timbet il-qawwa, timbet il-pożittività. U nixtieq verament illi dan il-messaġġ tal-Vanġelu, dan il-messaġġ ta' salvazzjoni neħduh magħna d-dar illejla. Ejjew nemnu li minn din is-sena mimlija swiet, mimlija nkwiet, mimlija dwejja, ejjew nemnu li l-mulej irid joħroġ xi ħaġa ġdida, irid joħroġ xi ħaġa sabiħa. Il-mulej qatt ma jibgħat żmien ta' nkwiet, qatt ma jibgħat żmien ta' kriżi jekk mhux biex minnu joħroġ il-ħaj, joħroġ il-pożittiv, joħroġ il-ġdejt u bqgħu ċerti li dan jixtieq jagħmlu l-mulej anki llum fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. U din hi l-paċi tagħna. Din hi l-paċi li tiġi minn din it-tama, minn din il-fiduċja li Alla tagħna propju fis-swiet tal-lejl, propju dakinhar, dak il-ħin jibgħat ix-xaq
ta' dawl, jibgħat ir-raġġ ta' dawl. U allura aħna wkoll induru lejh u nberkuh, imma nberkuh mhux biss fil-Knisja, fil-beraka li bnejnilu aħna, imma nberkuh fil-beraka li bena hu, nberkuh f'ħutna. U l-missjoni tagħna llum fl-aħħar tas-sena, fil-bidu ta' sena ġdida, ma tkun xajr illi nkunu beraka għal xulxejn, li nbierku lil xulxejn. Nagħtu l-awguri f'dan iż-żmien ta' milied tajjeb, ta' sena ġdida, ta' żmien sabiħ. Huwa mod ieħor ta' kif inbierku lil xulxejn, ta' kif nixtiequ il-veru ġejt lil xulxejn. Xi tfisser il-kelma barka? X'jiġifieri nbierku lil xulxejn? X'jiġifieri nagħtu l-awguri lil xulxejn? Nerġgħu nduru għall-Iskrittura. Insibu fil-ktieb tal-Ġenesi, illi meta Alla ħalaq il-bniedem, jgħidilna l-awtur tal-ktieb tal-Ġenesi, bierku u qallu. Fissirlu l-barka x'inhi? Morru nislu, għejxu, aħkmu, imlew l-art. X'jiġifieri l-barka? Kull pożittività, kull sabiħ li jista' jkollna fil-ħajja, kull ħajja li jista' jkollna fl-esperjenza tal-istorja tagħna. U meta nbierku lil xulxejn, meta nagħtu l-awgurju lil xulxejn, dan li nkunu rridu ngħidu. Il-maqlub tal-barka x'inhi? Hija lejra. Hija lejra li mbagħad tibbuttana mhux biex inbierku, imma biex nixtiequ s-saħħta, biex nixtiequ li dik il-persuna mhejx, li dik il-persuna ma teżistejx. Il-mulej illum jistedinna biex fil-konkretezza tal-ħajja tagħna ta' kuljum noqogħdu ftit attenti biex ma nixtiequ qatt id-deni lil xulxejn, ma nixtiequ qatt in-negattiv lil xulxejn, imma nixtiequ dejjem il-pożittiv. Il-mulej qiegħed jistedinna biex nippruvaw nikkontrollaw il-qalb tagħna. Għax ħafna drabi bejn il-weġat li nsofru, bejn ir-rabja li tinbet, bejn il-kompetizzjoni li tagħmel parti mill-ħajja tagħna, faċli li nixtiequ lil xulxejn, forsi mhux b'mod li jidher, mhux b'mod li jinstema', imma b'mod iktar sottili, imma b'mod li jasal, għax aħna dak li hemm fil-qalb inwassluh b'xi mod jew bieħor, bil-kliem jew mingħajr kliem. Ejju nitolbuh lill-mulej biex jagħtina li nikkontrollaw din in-negattività li kultant toħroġ minn irsienna. Forsi saħansitra xi drabi fil-familja tagħna stess, fuq ix-xogħol maħutna. Ejju nitolbuh biex toħroġ il-pożittività, joħroġ is-sabiħ. Kemm hi sabiħa il-barka illi jagħti il-mulej permezz ta' Aaron u wuliedu, permezz tas-saċerdoti, il-koħanim fl-Antik Testament. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jitfa' d-dija ta' wiċċu fuqek il-mulej u jħenna lik. Iħares lejk il-mulej bħarsa ta' mħabba u jagħtik isliem. Kemm hi sabiħa din il-barka, maqsuma fi 3 biċċiet jekk innotajtu. Kieku jkollna morru għall-oriġinal, insibu li l-ewwel parti ibirkek il-mulej u jħarsek huma 3 kelmiet. It-tieni parti tiddi fuqek id-dija ta' wiċċu hija magħmula minn 5 kelmiet. U l-aħħar parti iħares il-mulej bħarsa ta' mħabba u jagħtik il-paċi, jagħtik isliem, hija magħmula minn 7 kelmiet. Xejn kombinazzjoni fl-Iskrittura. Il-numru 3 n-numru perfett, il-numru 5 n-numru tal-poplu ludi, il-5 kodba li jikkaratterizzaw minn numru 7 il-numru tal-kompletezza. Flimkien jagħmlu 15. Il-kwantità tal-isem ta' Alla għax il-Lut għal kull kelma għandhom in-numru illi huwa l-kwantità ta' dik il-kelma. In-numru ta' Alla li jagħtina l-paċi. Kull frażi, kull sentenza tibda b'Jahwe, Alla li u fl-aħħar tispiċċa il-paċi. Alla li jrid jagħtina l-paċi. Ejjew verament nemnu illi jekk aħna nkunu qrib ta' Alla, jekk aħna niftħu l-moħħ tagħna sewwa, l-qalb tagħna sewwa, nilqgħu il-benedizzjonijiet, il-barkiet ta' Alla. Issa stess Alla qiegħed jagħtina l-barka tiegħu. Alla qiegħed jitkellem sabiħ fuqna.
Alla jixtieq ilna kull awgurju, kull ġid. Alla barku bteħ fl-art qiegħed jatina il-qima permezz ta' ibnu illi jinżel hawnhekk f'nofsna il-barka tiegħu, il-barka ħajja tiegħu. Ejjew nemnu, ejjew inħossu, ejjew nilqgħu din il-barka ta' Alla biex mimlijin b'din il-paċi, mimlijin b'din l-għena li hu biss jista' jagħtina, inkunu nistgħu nġibu ruħna ma' xulxejn fis-sliem, fil-kwiet matul is-sena li ġejja fuqna.